Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu ikunu magħkom ilkoll. Nsellem lilkom hawn preżenti u nsellem il dawk kollha li qegħdin isegwuna permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali, ir-radio u t-television. Nistedinkom biex flimkien ninaqdu ħalli niċċelebraw l-Ewkarestija hawnhekk mis-Santwarju ta' Marija. Nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom għal min tixtiequ titolbu u toffru nemmnu fil-qawwa tat-talb. U min naħa tiegħi ser noffri l-Qudiesa r-Ruħ Kelinu Żammejt. Int ir-raj it-tajjeb tagħna li tara fin-naċ tiegħek mulej ħnina. Int it-tabib tar-ruħ minn tagħna li tfejja l-ġrieħi tagħna Kristu ħnina. Int l-avukat tagħna li tiddefendina u taqbes għalina quddiem missierek mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għatina, o Alla li tista' kollox, li naħsbu dejjem fis-sewwa u li bil-kliem u l-emejl nagħmlu dak li jogħġob lilek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' bin Sirak. Ibni, jekk tiġi biex taqdi lil-mulej, ħejju ruħek għat-tiġrib. Kun sinċir f'qalbek u żomm sħiħ biex ma tintilifx fi żmien il-għawġ. Ingħaqad miegħu u titilqux u tikber fil-ġieħ fit-tmiem ħajtek. Kull ma jiġi fuqek ilqgħu u żomm sħiħ fit-tibdil li jumiljak. Għax id-debb jippruvaħ fin-nar u n-nies magħżula fil-forn tal-umiljazzjoni. Afda fil-mulej u jieqaf miegħek. Żomm triqatek dritti u bit-tama fih. Intom li tibżgħu mill-mulej stennew ħnientu u toħorġux mit-triq li ma tmorrux taqgħu. Intom li tibżgħu mill-mulej afdaw fih u ma jonqoskomx il-ħlas tagħkom. Intom li tibżgħu mill-mulej ittamaw fi ħwejjeġ tajba, fil-għena ta' dejjem u fil-ħniena. Ħarsu lejn il-ġenerazzjonijiet ta' dari u waraw min qatt ittama fil-mulej u kellu għax jistħi, jew min żamm fil-biża' tiegħu bil-mulej ħallih waħdu, jew min sejjaħlu u bil-mulej ma tax kasu, għax il-mulej tiġih ħasra beħen, jaħfer id-nubiet u bisalva fi żmien il-għawġ. Il-kelma tal-mulej. San responsorjarju ngħidu flimkien. Erħi fil-mulej it-triq tiegħek. Erħi fil-mulej it-triq tiegħek. Afda fil-mulej u għamel it-tajjeb. Għammar fl-art u tgħix f'moħħok mistrieħ. Qiegħed fil-mulej l-għaxqa tiegħek u jagħtik dak li tixtieq qalbek ngħidu flimkien. Fi ħsieb il-mulej il-ħajja tat-tajbin u wirthom jibqa' għal dejjem. Ma jitfixklux fis-sija l-ħażina u jiġbgħu fi żmien il-ġuħ ngħidu flimkien. Dbiet mill-ħażen u għamel it-tajjeb biex tibqa' tagħmmar għal dejjem għax il-mulej iħobb tas-sew u ma jitlax it-twajbin waħedhom ngħidu flimkien. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej u il-kien tagħhom fi żmien il-għawġ
Il-mulej jgħinhom u jeħlishom mill-ħżiena, isalvhom għax fih jistkennu, ngħidu flimkien. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja. Ngħid għalija ma jkun qatt li niftaħar jekk mhux bis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu li bih id-dinja hija imsalba lija u jien għad-dinja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu u d-dixxipli għaddew minn nofs il-Galilija u hu ma ried li ħadd ikun jaf għax beda jgħallem lid-dixxipli tiegħu u jgħidilhom: Bin il-bniedem se jingħata f'idejn il-bnedmin u joqtluh. U meta jkun maqtul wara 3 ijiem iqum mill-mewt. Iżda huma ma fehmuhx dan il-kliem u beżgħu jistaqsuh. Waslu Kafarnaw u meta kienu id-dar staqsihom: X'kontu qegħdin titħattu bejnietkom fit-triq? Iżda huma baqgħu sikta għax fit-triq kienu qabdu jitħattu bejniethom fuq min kien l-akbar. Imbagħad qagħad bil-qiegħda sejjaħ lit-tnax u qalilhom: Jekk xi ħadd irid ikun l-ewwel wieħed għandu joqgħod wara kulħadd u jkun il-qaddej ta' kulħadd. U ressaq lejh tfajjel ċkejken, qiegħdu f'nofshom, ħaddnu bejn dirajh u qalilhom: Kull min jilqa' wieħed minn dawn iċ-ċkejknin minħabba f'ismi ikun jilqa' lili, u min jilqa' lili ikun jilqa' mhux lili imma lil dak li bagħatni. Il-kelma tal-mulej. Kemm hija qawwija u vera. L-ewwel vers tal-ewwel lezzjoni li għadna kemm smajna mill-ktieb ngħidulu tas-Siraċide, wieħed mill-aħħar kotba li nkitbu qabel Ġesu fit-Testament il-Qadim. Sentenza ċara: Ibni. Jekk tiġi biex taqdi lill-mulej, jekk inti ġifieri tixtieq tħobb għandek tħares il-kmandamenti, taqdi lill-mulej, ixxerred il-Vanġelu, taqdih skont it-talenti li l-mulej ikun taqdi l-mulej. Ħejji ruħek għad tiġrib. Ipprepara ruħek li ħassejb min ifixklek. F'parti oħra tal-Vanġelu jgħidlek anke l-istess nies ta' darek ifixkluk. Ħejji ruħek għad tiġrib. Għaliex? Hawnhekk għandna dak jgħidu dualiżmu, konfront, abjad iswed, lejl u nar. Abjad għax it-tagħlim ta' Ġesu biex tgħixu timxi wara Ġesu ma jaqbelx mat-tagħlim ta' din id-dinja l-aħwa. Ma jinżilx, id-dinja ma tniżżilx it-tagħlim ta' Ġesu. U għalhekk Ġesu f'ħajtu stess sib daqshekk min jaqaflu, minkejja li jgħallem it-tajjeb, minkejja li temaħħom, minkejja li jagħmel tant mirakli, imma ma niżluhx. Ibni, tiddeċiedi li timxi wara l-mulej? Allura ħassib minni, imma taqtax qalbek ta'. Għax mal-mulej, għafda fil-mulej, imbagħad iktar l-isfel għandna miktub,
afda fil-mulej, isemgħuha kemm sabiħa, afda fil-mulej u jieqaf miegħek. Smajtuha? Jammakom, smajnija? Afda fil-mulej. Imxi warajh, taqtas qalbek. U il-mulej jagħtik li għandek bżonn, jieqaf miegħek. Ittama fih u ma jħallikx titfixkel. Dan hu t-tagħlim tagħna ħut il-eżiż. Aħna maħniex mixjin wara xi ħadd li sofra l-mewt u waqaf hemm. Sofra l-mewt, kif smajna fil-Vanġelu, imma wara 3 ijiem iqum. Jiġi maqtul, ibati, imma wara 3 ijiem iqum mill-mewt. Jien irbaħt. Mela b'dan il-ħsibijiet li jimlewna b'tant kuraġġ ejjew ngħixu l-ħajja ta' kuljum. Ġurnata b'ġurnata mensuġa ħajjitna. Nagħmlu l-proponimenti li nimxu wara l-mulej u hu jagħtina dak kollu li neħtieġu għax ikun mal-ġenb minn tagħna. Inqumu bil-wifqa. Il-mulej Ġesu imsallab u mqajjem mill-imwiet u l-kejl tal-imħabba ta' Alla għalina. Ngħidu għalhekk flimkien, mulej salva l-mifdijin tiegħek. Għal kull min fil-Knisja għandu xi awtorità biex fuq l-eżempju ta' Ġesu ifittex mhux li jkun moqdi imma li jaqdi. Nitolbu mulej salva l-mifdijin għal dawk li jaħabirku biex jaqirdu l-vjolenza u l-inġustizzja sabiex il-kelma ta' Alla tmexxi l-ħidma tagħhom għal bini ta' dinja aħjar. Nitolbu għalina biex nilqgħu bimħabba lil dawk li huma l-aktar fil-bżonn u li fihom Kristu juri lilu nnifsu. Nitolbu għal dawk li għalihom qegħdin noffru il-mert tal-Qudiesa u niftakru fl-erwieħ li ħallewna li qegħdin jissaffew u jistennew it-talb tagħna biex il-mulej jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti bagħt l-ibnek fid-dinja mhux biex ikun moqdi imma biex jaqdi. Għamilna għaddejja u mli tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Aħna u niċċelebraw mulej il-misteri tiegħek noffrulek is-servizz tagħna kif inhu dmirna u fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex is-sakrifiċċju li sejrin noffru għal ġieħ tal-kobor tiegħek ikun jiswilna
għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nidżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Misser Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, bibnek Ġesu Kristu Sidna, il-Verb tiegħek li beħ għamilt kollox. U int battulna bħala Salvaturu fed-dej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marija Verġni. U temm ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmina l-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha nfaħruk u intennulek bla eda qaddis. Ismewit l-art. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati bħal-ħobs. Radlek il-ħajr, qasam ta' li d-dixxipli tiegħu u qalilhom ħudu u kulu il-koll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' raddi l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan f'tifkira tiegħek u Alla tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru il-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt mill-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin tagħna kollha, fil-qaddej tiegħek Kelinu. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza Malla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw
Elena u l-midja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf talla l-itneħ. Danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-nubiet tad-dinja, jien aħna mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf mulej.
Ejjew minn qalbna ngħidulu grazzi l-Mulej għall-Ewkaristija u għall-kelma li għadna kemm smajna. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, u aħfirli, Sinjur Alla, Nitolbuk u Alla li tista' kollox biex niksbu l-frott tas-salvazzjoni li tagħha rċivejna r-ran fil-mistera qaddisa li jiċċelebrajna bi Kristu Sidna. Il-Mulej magħkom. Iberrikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nkantaw strofa llum taħba d-dera oħra tal-Madonna ġo Lourdes. Ġewwa jdejk kellek kuruna bżibeċ abjad bħal ħalib biex turina li inti dejjem fir-Rożarju lax qassib. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Ma. Il-ġurnata tajba lilkom il-koll.